rabe jan. Għan telfek, għaxan dibżon minn għer. Le. Sbaħdin, għajtli. Xini taqqallek għal-bħija? Għax għandi xċetan. Mis rikordja xin nisma? U da xċetan kif ġi għandek? Jiena midneb frabejat, rajta tonxor. Ir-riħ waddabu li għal-wicċi, ġbartu, zammejtu, wissa ma nistax neħles minnu. Framedim, ta' idli xarġajt mur t-tawal mit-toqbaw? Ne, mux mit-toqbaw, ne, mux ma mur taħt in-nasplija. Dajjef wis, fraġli wis jien frabejat, ma lajna għal. Dajjef sabiħ, ma nistax nsib tarvek? Mux waddab lek għal wicċek il-riħ? Hudu, frabejat, danu xċetan għara, marridux, hudu. Tadin, da ta' filome? Ejwa, taħħa, u frabejat, waqt li kienet edha tonxor, għattin ħarsil għalajn iż-żokra. Xarru kaza. Iwan tant li jizzokran da tan daffarijiet, għajt. Isma di ħagġa gravissima ta' minn tlix ta' idejja. Aħfilli frabejat, sawatni, għamil bija li trid, basta taħfilli jint. U din ta' darba jew ila ssir. Irrid ngħid hemm xi ġurnata partikolari meta dik filhom hemm toħroġ tonxor? Kull nhar ta' ħamis fid-disa' ta' filgħodu, frabejat. Fid-disa' ta' filgħodu. Illum il-ħamis. U d-disa fil-ħodu. Mur, nubitek maħfura. U ħana għajdlek raw, għana ma t-mux tħares aktar li n-nasplija, eh? Ma rridek tħares li n-nasplija. Bħala penitenza, kun nar ta' ħamis fil-disa ta' fil-ħodu, nqafel fil-ċella tijak, għaddas għal sitta taħġu rasek u għoddur biħġu ċella sa' kem t-stordi kirriħa. Mur. Grazie, frabejat. Mbus id-dejk. Muslim kien, għaxmaċ. Yeah.